ħafna drabi nagħmlu ħafna sforzi biex niġbduhom b'affarijiet materjali li ċertament m'hemm xejn ħażin bihom. Però jew ma ninsewx li għandna riżorsi spiritwali kbar. Ejjew ma naqisux il-valur tagħhom. Ejjew nagħtuhom l-istima li jistħu ilhom. Nemmnu fil-qawwa tad-dimensjoni spiritwali li hemm fina bħala saċerdoti. Staqsija lilek innifsek int hija saċerdot. Inti temmen li bil-qdusija tista' tiġbed in-nies lura fil-Knisja f'Malta. Inti temmen li inti għandek tagħmel penitenza għal parroċċjani tiegħek għal dawk li nisa f'dalek u bekk tgħinhom jikkonverti. Inti lest li tkun disponibbli biex teħles in-nies mit-toqol tagħhom, ma speċjali mit-toqol ta' dnub, anke meta mhumiex konxi li huwa dnub li kkawża tant batija fil-ħajja tal-bniedem. Inti lest li fajnejn id-dinja, fajnejn in-nies ta' madwarek forsi tidher bħala saċerdot fqir f'dak li jista' jkun tal-art, però biex tkun għani f'dak li hu tassemma saċerdot li verament istrieħ fuq il-qawwa ta' Kristu. Il-kurat ta' ars u eżempju għal dan kollu, il-kurat ta' ars għalhekk il-Papa Ġwanni Pawlu II u anke fi żminijietna Benedettu 16 jippreżentawh bħala mudell għas-saċerdoti kollha.